tal-immigrazzjoni hija kwistjoni umanitarja imma anke ta' sigurtà nazzjonali. Irridu nuru wiċċ uman imma fl-istess ħin naqqsu l-fruntieri ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat f'intervista mxandra l-ħadd filgħodu fuq One Radio. L-ewwel net id-dinjità umana, jiġifieri dik hija fuq kollox u fuq l-istess livell l-interess nazzjonali. Għalija huma punti imprescindibbli it-tnelli huma u d-deċiżjonijiet li nieħdu huma deċiżjonijiet li joħorġu minn hemmhekk. Mhux ħanilagħbu bil-ħajja tan-nies, ma nistgħux nilagħbu bil-ħajja tan-nies, imma mhux ħanħallu lil ħadd ieħor jilgħab bina bħala pajjiż. Il-Prim Ministru nnota kif tul l-aħħar 5 snin Malta kellha pożizzjoni ċara. Innota kif irid ikun hemm proċess li jaraf min ġenwinament qed jaħrab minn sitwazzjonijiet umanitarji bħal gwerer. U dak il-każ dak il-persuni għandna inħalluhom jissugraw ħajjithom biex jaħarbu minn fejn qegħdin. Anzi dawn għandna niffaċilitawlhom korriduri umanitarji li nkunu aħna illi ngħinuhom jaħarbu minn sitwazzjoni ta' gwerra jekk ikollok il-bombi qed jaqgħu fuq rasek, jekk ikollok nies barra qed jisparaw fuq iliedek, mhux bil-forsi ħa taħrab, u allura rridu ngħinuhom il dawn in-nies. U naħseb li dik hija sistema illi ħadd m'għandu jkollu oġġezzjoni għalija. Min-naħa l-oħra hemm dawk li jidher li huma l-maġġoranza li jaqsmu lejn l-Ewropa biex ifittxu ħajja aħjar. Dawn il-persuni għandhom jifhmu għandna jkollna sistema illi tifhem illi jekk iridu jiġu fl-Ewropa jridu jmorru fl-ambaxxati, japplikaw għal viża, jekk jingħataw jiġu, jekk ma jingħatawx ma jiġux. U dawk minnhom illi jiġu illegalment iridu jinbagħtu lura. M'hemmx u din hija konformità mar-regoli internazzjonali. S'issa mhux qiegħda tiġi implementata bil-mod ta' kif għandha tiġi implementata. Tenna wkoll li r-regoli għandhom ikunu hemm għal kulħadd. Irid ikun hemm regoli ċari li mhux biss il-pajjiżi jsegwu imma anke l-organizzazzjonijiet jingrat lejn l-NGOs illi jaħdmu imma jridu jaħdmu fir-regoli. Ma jistax ikun kulħadd jagħmel ta' rasu jew nikkwotaw il-regoli internazzjonali meta jaqblilna u mbagħad nilagħbu b'regoli oħra meta ma jaqblilniex. Dik hija xi ħaġa inaċċettabbli. Dwar il-kummenti tad-Deputat Prim Ministru Taljan Luigi Di Maio dwar l-Interconnector, il-Prim Ministru fakkar kif Malta u l-Italja dejjem għenu lil xulxin. Tenna li f'każ remot u improbabbli li l-provvista mill-Interconnector tinqata', fakkar li pajjiżna għandu l-kapaċità li jiġġenera l-elettriċità għalih innifsu. U dik hija fil-fema tiegħi konferma oħra tal-politika enerġetika ta' dal-gvern. Kemm itħares il-qudiem, kemm hija bil-għaqal, kemm itħares lejn il-sovranità enerġetika tal-pajjiż u lejn is-sigurtà tal-pajjiż. U għamilna dan kollu fil-waqt li raħħasna l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u għandna energy mix illum il-ġurnata li hija fil-fema tiegħi b'saħħitha ħafna.